Investiment ta' 3 miljun euro fi proġett pilota ambjentali f'Ħal Qormi fil-Ħamrun u fil-Mosta se jara l-ż-żoni urbani li huma toroq prinċipali jitħaddru. Id-disinn ideali se jkun qed jintgħażel wara kompetizzjoni bl-isem Design and Build għabbażi tal-mod kif se jkun imħares l-ambjent tal-komunitajiet. Il-President tal-Kamra tal-Periti, Simone Vella Lecker, qalet illi bekk dan l-investiment huwa wkoll opportunità għall-periti ikunu kreattivi f'xogħolhom. Dan huwa pass importanti għaliex aħna nemnu illi il-fondi tal-Gvern meta jkunu se jintefqu għandhom jintefqu bl-aħjar mod. U allura dik li nagħtu l-opportunità lil periti li joħolqu l-aħjar diżinji bil-fondi li huma allokati huwa pass importanti biex dan lan jintlaħaq. Il-proġett se jkun qed isir grazzi għal Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Soċjali u l-Programm għall-Investitur Individwali. Il-Ministru għall-Ippjanar Aron Farrugia saħaq li l-Gvern huwa kommess li joħloq ambjent aħjar għar-residenti u l-komunitajiet filwaqt li tkun żgurata ħajja aħjar għal kulħadd. Allura se nimxu għal kunċett ta' grey to green, postijiet bħal dawn illi għandu warajja fejn huma llum griżi fejn il-poplu se nħaddruhom biex bekk il-pajsaġġ Malti insebħuh u naraw ħisbaħ miljun. Is-Segretarju Parlamentari Alex Muscat tenna li permezz ta' dan il-proġett se tinħoloq infrastruttura ħadra ġdida. Ngħidu l-Mosta, qed ngħidu l-Ħamrun u qed ngħidu hawnhekk Ħal Qormi, tliet irħula li huma urbani. Ħanħallu fidejn il-periti biex ikunu kreattivi, noħolqu infrastruttura ħadra ġdida u bla dubju allura nkunu qed intejbu l-kwalità tal-ħajja tar-residenti tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.